Falliment ta' 3 ministri laburista f'Għawdex fil-weda ta' dar tal-anzjani f'Ajnsielem kif il-Gvern Laburista ma żammx il-weda tiegħu mal-anzjani Għawċin. Dan kien konfermat minn diversi persuni li tkellmu ma' Net News kif qed ikompli jikber tħassib dwar ir-raġuni għall-Gvern bħal donu li abbanduna l-kollox ix-xogħlijiet fuq il-proġett ta' bini ta' dar għall-anzjani f'Ajnsielem f'Għawdex. Sa issa l-Gvern nafa' eluf kbar ta' flus fuq is-sit bil-weda li jiżviluppa dar għall-anzjani f'Ajnsielem bl-isem Dar San Giuseppe. Iżda sal-lum u minkejja l-ħafna wedit u kliem fienaħ tal-Gvern din id-dar għadha fi stat ta' ġebel u saqaf u ma laqat fiha l-ebda anzjan Għawċi. Is-sorsi li tkellmu magħna qalu li kien ftit wara rebħa elettorali tal-2013 li l-Gvern kien kera mill-privat art f'żona prominenti f'Ajnsielem bil-weda li jiżviluppa dar kbira għall-anzjani. Dakinhar il-Gvern Laburista kien qal li din kellha tkun l-ewwel dar kbira għall-anzjani fil-Gżira Għawċija. Dawk kollha li jżuru Għawdex jistgħu jaraw f'liema stat jinsab dan il-proġett kif wieħed jgħaddi minn Biswitu fit-triq prinċipali li minn Ajnsielem tagħti għar-Rabat. Ix-xogħlijiet issa ilhom sew li twaqfu ħesrem u kollox jindika li l-Gvern m'għandu l-ebda pjani meta dawn ix-xogħlijiet se jitkomplew. Kważi 8 snin wara, il-Gvern sam din il-weda fuq l-iskaffa bi proġett li għadu mhux lest u dawk li tkellmu ma' Net News qalu li dan il-ftehim kien għal 15-il sena u kien jinkludi wkoll il-perjodu tal-iżvilupp u x-xogħlijiet infrastrutturali fil-waqt li sa issa diġà għaddew 7 snin minn meta daħlet fis-seħħ il-kirja u l-privat fadallu biss ftit ta' snin oħra biex jakkwista lura dan is-sit.